Tnieta mill-ġdid il-Premju għall-Arti 2025 waqt avveniment li ra l-parteċipazzjoni tar-rebbieħa tal-aħħar edizzjoni. Il-premju li qed jingħata kull sentejn għandu lan li jirrikonoxxi u jonora l-eċċellenza fil-qasam tal-kultura u l-arti, fil-waqt li jinkoraġġixxi aktar professjonalizzazzjoni u diversità fis-settur. Iċ-Chairman Eżekuttiv għall-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall qal li il-Premju għall-Arti jippreżenta opportunità lil prattikanti kulturali, organizzazzjonijiet u artisti sabiex jirċievu rikonoxximent nazzjonali għal kontributi pendenti tagħhom fil-qasam kreattiv. Din is-sena qed jitħabbru 14 kategorija kompetittiva li jiċċelebraw kisbiet fuq sma bħal l-aħjar programmi artistiċi, teatru, żvin, arti viżiva, proġetti multidixxiplinarji fost oħrajn. 5 proġetti se jiġu magħżula bħala finalisti minn kull kategorija. Minn barra l-premijiet kompetittivi, l-avveniment se jippreżenta wkoll 4 unuri mhux kompetittivi: l-unur għal karriera artistika, il-premju għal promoturi kulturali u il-premju għal wirt artistiku. Il-Ministru għal-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici iddeskriva l-Premju tal-Arti bħala ċelebrazzjoni prestiġjuża tal-industriji kulturali u kreattivi ta' Malta u qal li dan joffri pjattaforma b'saħħitha għall-espressjoni artistika bħala valur essenzjali tal-ħajja kulturali kontemporanja.